Nsellmu lilkom ilkoll li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali ta' Dijoċesi ta' Għawdex jew anki permezz tat-televiżjoni jew ir-radju u nilqgħukom għal din il-Lectio Divina mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex għallum it-tminħat ta' matul is-sena. Ir-riflessjoni fuq il-Vanġelu tal-lum sejra titwassal mill-Biblista l-Arċipriet Monsinjur Joseph Sultana. Nagħtu bidu billi nkantaw flimkien l-ewwel innu. Ejjew niċċelebraw il-kelma tal-Alla. Ejjew niċċelebraw il-kelma tal-Alla. Niċċelebraw minu dak li joġob lill-Alla, dak li jitried qudiem kelmtu, minu dak li jitla fuq il-għolja tal-mulej min qalbu hija safja u tal-kelma jagħti koss. Ejjew niċċelebraw il-kelma tal-Alla. Ejjew niċċelebraw il-kelma tal-Alla. Niċċelebraw jienu l-qawm jienu il-ħajja, jien
jiena il-ħobs li tikom Alla. Jienu daw li d-dinja daw li jiddi minn ġodlam, jienu il-kelma Alla, il-verb Alla inkarnat. Ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw il-kelma Alla. Ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw il-kelma Alla. Niċċelebraw bil-qawwa tal-kelma ta' Alla sar il-ħolqien biġmil tal-aġeb. Il-kelma qawwija sejf li jaqta' minn kull tarf għax tarbel lil kull bniedem u li tikxef sib kull qalb. Ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw il-kelma Alla. Ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw, ejjew niċċelebraw il-kelma Alla. Niċċelebraw. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu is-Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba Alla missierna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Misser Qaddis inġbarna madwar il-kelma li għal-istess Ibnek Ġesu li Mgħallem tagħna, għatina l-induq u l-erf ta' din il-kelma biex jagħti bixra lill-qalb tagħna u jxebbaħa dejjem aktar mal-qalb ta' Ibnek Ġesu. Għatina li bil-ferħ kollu nisimgħu din il-kelma u impoġġuha fil-prattika ħalli nagħtu frott kotran ta' emejjel tajba. Dan kollu nitolbuh permezz ta' Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli din il-parabola. Jista' għama imexxi għama ieħor? Mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra? Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-Imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-Imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-trafu li għandek f'għajnek int. Kif tista' tgħidlu lil ħuk, ejja nneħħilek it-tibna li għandek f'għajnek, meta m'intix tara it-trafu li għandek f'għajnek int. Jew iċċ ieħor. Neħħi l-ewwel it-trafu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi it-tibna minn għajnħuk. Ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għolliq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb, u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin, għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fomm. Il-kelma tal-mulej. It-tifħili lek Kristu. Alla
Il-leksu divina tal-lejla hija ta' dan il-8 ħadd illi għal din is-sena sejjer ikun l-aħħar ħadd qabel ma l-Knisja tinterrompi dan iż-żmien ordinarju wara l-festi tal-miliet sal-bidu tar-Randan biex eventwalment nhar-l-erbgħa nidħlu fi żmien impenjattiv tar-Randan li l-Knisja sejjaħlu sagrament ta' konverżjoni. Għaldaqstant sa issa f'dawn il-ħdud konna qegħdin naqraw kważi b'mod kontinwat siltiet mill-Vanġelu ta' San Luqa, partikolarment fl-ewwel parti tiegħu. Il-ħidma l-Ministeru ta' Ġesu ġewwa il-Galilea. Issa eventwalment il-ħdud fir-Randan ikunu ħdud illi ma jkunux b'mod kontinwat il-qari tal-Vanġelu imma jkunu siltiet magħżula propju biex timbena l-mixja tar-Randan imqaddis. U allura is-silta ta' dan il-ħadd nistgħu ngħidu illi hija l-aħħar parti minn dak id-diskors illi konna din naqraw f'dawn l-aħħar 3 ħdud. Dawn l-aħħar 3 ħdud b'mod konsekuttiv wieħed wara l-ieħor rajna id-diskors ta' Ġesu, il-priedka li jagħmel Ġesu meta jieqaf fil-wita u jindirizza lid-dixxiepli u magħhom il-folla u jippreżentalhom b'mod ċar il-programm tiegħu, il-Vanġelu tiegħu. U allura 3 ħdud ilu smajna il-Beatitudnijiet skont San Luqa, imbagħad komplejna l-ħadd li għadda u smajna il-kmandament tal-imħabba lejn l-edewwa, u issa llum għandna dan id-diskors ta' Ġesu taħt forma ta' tixbieħa fejn Ġesu jinsista ħafna illi għan-nisrani għad-dixxieplu għal min jimxi wara Ġesu mhux biżżejjed li wieħed jisma' l-kelma, mhux biżżejjed li wieħed jilqa' l-kelma, imma bżonn li jgħix din il-kelma u jagħti frott kotran skont din il-kelma, skont din is-sejħa mill-qowwa fil-ħajja tiegħu. U allura bekk inkunu kważi rajna id-diskors kollu tal-pjanura tal-wita skont l-Evanġelista San Luqa li jikkorrispondi għad-diskors li nsibu f'San Mattew kapitlu 5 imsejjaħ id-diskors tal-muntanja. It-tnejn huma kważi jippreżentawna l-istess ħwejjeġ, ma dana kollu l-ambjentazzjoni tad-diskors hija differenti. San Mattew jippreżenta lil Ġesu li jitla' fuq muntanja u allura bħal Mosè l-ġdid jippreżenta lil dawk li qegħdin jisimgħuh il-liġi l-ġdida waqt li San Luqa huwa ppreżentat Ġesu skont San Luqa fuq pjanura fuq art wita. Għaliex dak li jgħid Ġesu huwa indirizzat għal kulħadd, għal kull bniedem. F'din is-silta tal-Vanġelu tal-lum għandna biex ngħidu hekk għalmenu kif jippreżenta l-lezzjonarju għandna 3 parabboli. Issa aħna parabola nifhmu sewwa narrazzjoni li isservi ta' tixbieħa biex nifhmu l-mod ta' kif taħdem is-saltna ta' Alla. Imma il-kelma parabola titraduċi il-kelma Griega, il-kelma Ludija maxal, illi mhux bil-fors jista' jkun rakkont b'xi talima, imma jista' jkun ukoll tixbieħa jew inkella proverbju, qawl, idjoma. Fil-fatt il-kelma parabole bil-Grieg ġejja mill-verb paraballo, tqiegħed ħdejn, ix-xebbaħ. Fil-każ tas-silta tal-Vanġelu tal-lum, Ġesu jippreżentalna tixbijat illi jenuna nifhmu aħjar il-messaġġ illi jrid iwassilna Ġesu. U allura Ġesu qed jitkellem bħala Mgħallem tas-sew illi għandu l-erf tal-qalb tal-bniedem u qed joffrilna dan il-erf sabiex il-qalb tagħna tfittex illi tikber fix-xebħ tagħha mal-kelma. Mhux biss tibqa' kelma illi nammirawha, illi kapaċi nistaġbu għalija, imma ssir kelma li tinbidel f'ħajja
hekk li nagħtu frott kotran skont il-kelma mill-qowwa. U allura Ġesu jagħtina dawn it-tlet sewwa proverbji biex inkunu jew tlet tixbijat. L-ewwel waħda hija tar-raġel għama illi jmexxi għama ieħor, it-tieni waħda hija tat-travu u tat-tibna, it-tielet waħda hija tal-frott skont is-siġra, u r-raba' waħda illi mhix inkluża fis-silta tal-Vanġelu tal-lum hija tad-dar mibnija jew fuq il-blat jew fuq ir-ramel. B'tali mod u manjera illi il-pedamenti tagħha sejrin jinkixfu meta jasal il-maltemp. Ħanaraw ftit mill-qrib is-silta tal-Vanġelu ħalli nifhmu daqsxejn dak li Ġesu qiegħed jgħidilna u nibdlu din il-kelma f'talba ħerqana sabiex anke din il-kelma ġala darba aħna nisimgħuha u nilqgħuha inbidluha fi frott kotran fil-ħajja tagħna. L-ewwel proverbju illi jitlaq minnu Ġesu huwa dan: jista' għama jmexxi għama ieħor. Il-ktieb tad-Deuteronomju jgħid illi huwa misħud il-bniedem illi jwassal biex iwaqqa intortament, iwaqqaf xi ħofra fit-tfixkejl wieħed li huwa għama. U allura Ġesu qiegħed jgħidilna hawnhekk b'mod ċar illi wieħed illi m'għandux 100% id-daw f'għajnejh ma jista' qatt ikun ta' gwida għal wieħed li m'għandux daw f'għajnejh. Loġikament b'mod raġunat ma tagħmilx sens illi wieħed għama imexxi għama ieħor. Ifisser illi wieħed qiegħed jippretendi wieħed jieħu għalih dak illi mhux. U allura Ġesu ikompli jgħidilna illi id-dixxieplu mhuwiex aqwa milli mgħallem tiegħu. Għaliex id-dixxieplu jakkwista dan id-dawl sakemm iżomm il-post tiegħu ta' dixxieplu illi jisma' kontinwament il-kelma tal-imgħallem tiegħu u jpoġġiha fil-prattika. Dan mhux f'sens illi id-dixxieplu jibqa' dipendenti fuq l-imgħallem tiegħu. Alla ħares xi student jew xi tifel li qed jitrabba fid-dar jibqa' taħt id-djun tal-ġenituri tiegħu. Imma biex wieħed jakkwista id-dipendenza, biex wieħed jakkwista l-indipendenza, hemm bżonn li jinfatam minn kull forma ta' rabta. U allura Ġesu qiegħed jgħid illi ġala darba aħna nilqgħu il-kelma tal-imgħallem, il-kelma tiegħu, ikollna dak id-dawl illi jagħmel minna mhux malmin għall-oħrajn imma pjuttost sħab fil-mixja tal-ħajja ta' dawk ta' madwarna. U allura Ġesu jeskludi kompletament illi wieħed jippretendi u jagħmilha li huwa mgħallem fuq l-oħrajn. Li mgħallem jibqa' Ġesu Kristu u għaldaqstant wieħed irid jibqa' jagħmel dejjem referenza għalih. Ovvjament dan li qed jgħid Ġesu qiegħed jirrifletti sitwazzjonijiet illi kienu nħolqu fil-komunità ta' Salluqa lejn it-tmiem tal-ewwel seklu lejn is-sena 80-85 fejn mid-dera kien hemm min fih dan il-komunità tal-fidi poġġa lilu nnifsu fuq pedestal sabiex jafferma lilu nnifsu fil-konfront tal-kumplament tal-komunità. U allura Ġesu jinsisti ħafna illi fostkom m'għandux ikun hekk. Imma mgħallem jibqa' dejjem Ġesu u l-kumplament huma dejjem dixxiepli tiegħu. U dan jirrifletti b'mod ċar dak illi Salluqa jikteb wara din is-silta tal-Vanġelu li ma silta tiġi mħollija barra mill-Vanġelu ta' dan il-ħadd fejn jgħid għaliex issejħuli mulej u imbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien huwa bħal dar mibnija fuq il-blat. U allura Ġesu qiegħed jistieden biex fih dan il-komunità tal-fidi aħna flimkien ma' ħutna fil-konfront ta' ħutna aħna
inżommu postna ta' disċiepli, mhux biex inkunu dipendenti fuq Ġesu, imma biex nakkwistaw kontinwament il-libertà minn għandu sabiex nimxu aħna u nkunu sħab fil-mixja tal-ħajja ta' ħutna, imma qatt ma npoġġu lilna nfusna ta' malmin. F'dan il-każ niftakru f'dak illi Kristu jagħmel ma' Pietru. Meta Pietru ilumu wara li Ġesu kien ħabbar il-ħtieġa li huwa ibati u iġarrab il-passjoni. Kristu ma qadx jaħsibha darbtejn u lil Pietru jindirizzahu jgħidlu warrab mi qudiemi għax xitan. Fi ftit kliem kien qed jgħidu lil Pietru, apparti li inti tat fixkejl għalija, imma fuq kollox m'intix qed iżżomm postok, għaliex postok mhuwiex qudiemi imma warajja bħala disċieplu tiegħi. It-tieni parabola, it-tieni tixbija illi isemmi Ġesu fil-Vanġelu tal-lum hija t-tixbija tat-tibna u tal-travu. Għax tara t-tibna fajn huk u ma tarax it-travu li għandek fajnek int. Fi ftit kliem, għaliex toqgħod taħseb u teda biex tiġġudika u tikkundanna lill-oħrajn meta inti suppost inti medi sabiex tibni lilek innifsek u twarrab dak li jiet ifixklek milli jkollok il-veru dawl f'għajnejk. Tantu hekk illi Ġesu biex jispeċifika dan il-proverbju ikompli u japplikah. Kif tista' tgħidlu lil ħuk ħi ejja nneħħilek it-tibna li għandek f'għajnek meta m'intix tara travu li għandek f'għajnek int. Din hija attitudni illi faċli illi taħkimna fil-komunitajiet tagħna. Ġesu qed jirreferi b'mod ċar għal komunità Kristjana li kienet timbena fuq ċerta fraternità fost l-aħwa, hekk illi kienu jsejħu lil xulxejn tassew aħwa. U allura Ġesu jirreferi għal dan meta jgħidilna tgħid lil ħuk għaliex fost il-komunità nisranija tassew aħna l-koll aħwa tal-istess missier. Ġesu qiegħed hawnhekk jiftaħ għajnejn il-komunità nisranija ta' Salluqa u jappellala sabiex ma taqax fl-iżbal tal-Farizej. Diversi drabi fil-Vanġelu Ġesu jikkundanna lil Farizej u jsejħilhom b'mod mill-iktar apert li huma nies ta' wieġb ieħor, nies ipokriti. U din hija l-kelma li Ġesu juża wkoll f'din is-silta, jew wieġb ieħor. Kif tista' inti turi lil ħaddieħor ineħħi t-tibna meta inti stess bla ma taf inti għandek travu illi fl-istess waqt hija tixekkel lilek milli tara l-verità sħiħa dwarek innifsek. Il-Farizej kienu dawk illi kienu ħsiebhom aktar fl-oħrajn milli fihom infushom. Bil-konsegwenza li kienu qegħdin jabbu pisijiet tqal fuq l-oħrajn illi huma stess kif jgħid Kristu ma kellhomx il-ħila illi ċaqalquhom. U allura anke din hija attitudni oħra illi Ġesu qed jeżortana sabiex aħna l-kelma tiegħu impoġġuha tassew fil-prattika daqskemm aħna nimpenjaw ruħna illi nikbru fix-xebħ tagħna mal-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu mhix għall-oħrajn imma primarjament hija għalija. U jien jrid nidħol f'konfront ma' din il-kelma u mingħajr ma niskuża lili nnifsi jew niġġustifika lili nnifsi inħalli din il-kelma twettaq iż-żabra tagħha fil-konfront tal-ħajja tiegħi. Fil-konfront tal-oħrajn sejra tkun din l-istess kelma li tagħmel dan ix-xogħol u mhux sejjer inkun jien li nieħu post din il-kelma biex jitwettaq dan ix-xogħol fil-ħajja tagħhom. It-tielet tixbieħa li jsemmi Ġesu biex iħeġġiġna ħalli l-kelma mhux biss nisimgħuha u nilqgħuha imma inħalluha tibdilna tagħti l-frott hija t-tixbieħa
tas-siġra. Ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Huwa proverbju illi Ġesu idaħħal fil-lingwaġġ tiegħu, fid-diskors tiegħu, u li huwa mibni fuq kontrast. L-ewwel isemmih b'mod pożittiv, imbagħad jirrepetih b'mod negattiv. Kull siġra jgħid Ġesu mill-frott tagħha tingħaraf. Għaliex il-ħajja tas-siġra tiddependi mill-eruq tagħha. U l-eruq huma dawk li sejrin jiddeterminaw xi frott sejra tagħti din is-siġra. U biex Ġesu jkun aktar ċar, jirreferi għal żewġ tipi ta' frott li kienu komunissimi fil-Palestina, is-siġra tat-tin u s-siġra tad-dilja. U allura Ġesu jistaqsi u jgħid ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk u anqas l-għeneb mill-ollieq. Fi ftit kliem Ġesu qiegħed ifakkarna f'dak illi insibu fl-Antik Testament, partikolarment fil-profeti, illi jinsistu ħafna illi l-mulej Alla mhux tant huwa interessat f'dak li huwa superfiċjali fil-ħajja, imma pjuttost huwa interessat bil-kwalità ta' frott li aħna nagħtu. Mhux tant interessat jekk aħna nafu x'sewwa id-dottrina, imma jekk kemm il-darba ħniex qegħdin ngħixu tassew dak li aħna nemmnu fih u nagħtu il-frott skont dak li aħna nemmnu fih. Il-profeti fit-Testament il-Qadim għandna ħafna predikazzjoni tagħhom illi tinsisti fuq il-ġenwinità tal-poplu ta' Iżrael. Fil-każ tagħna fuq il-ġenwinità tad-dixxiepli lejn il-kelma ta' Ġesu. Il-profeta Ġeremija jgħid hekk: Jien huwa l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti lil kull wieħed skont imġiebtu, skont ma jkun jistħoqlu emilu. Minbagħad il-profeta Iżajja jgħid hekk: Ħien il-ġust għax għad jiekol frott emilu. Mhux biżżejjed illi jiena naf x'inhu dak illi lili jibnini u jżommni fit-triq li twassal għal milja tal-ħajja, imma hemm bżonn li nibni din it-triq, interraq din it-triq u ngħix dak kollu illi Ġesu qed jindikali fil-kelma tiegħu. Dan huwa l-frott. Ġesu mhix qed jitkellem minn imġiba morali, imma pjuttost minn dak li huwa sabiħ. Fil-fatt huwa ma jużax il-verb tajjeb, imma juża l-verb kalos, sabiħ, frott sabiħ, illi jappella s-sensi. U allura partikolarment il-frott huwa dak illi iġor fih it-toma, il-fwieħa. Il-Kristjan, id-dixxieplu ta' Kristu, għandu jkollu il-fwieħa ta' Kristu. U dan mhux għall-benefiċċju tiegħu, imma pjuttost għall-benefiċċju ta' dawk ta' madwaru. U allura il-qalb tal-bniedem Ġesu ixebbaħa ma' teżor. Minn dan it-teżor il-bniedem sejjer joħroġ jew it-tajjeb jew il-ħażin. Il-qalb tagħna jekk tkun teżor tal-kelma ta' Alla, jiġifieri li nħarsu fija l-kelma ta' Alla u nidħlu fi proċess ta' konfront ma' din il-kelma, tassew qalbna tkun teżor tajjeb illi minnu joħroġ it-tajjeb. Is-silta tal-Vanġelu tagħlaq b'dan il-prinċipju fejn Ġesu jgħid mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Il-bniedem għandu l-ħila illi jesprimi b'mod estern dak li għandu fil-qalb tiegħu. Imma jista' jiġri l-każ illi l-bniedem jesprimi b'mod ipokrita dak li m'hemmx fil-qalb tiegħu. U allura Ġesu qed jistedinna sabiex din l-abbundanza tal-qalb li hija l-imħabba kbira li huwa oġbu jpoġġi ġewwa qalbna insarfuha b'mod estern fl-emejjel tagħna. Ġesu insista ħafna f'dan id-diskors tal-pjanura illi aħna rridu nagħmlu għażla fejn tidħol l-imħabba.
Il-ħadd li għadda Ġesu tkellem mill-imħabba lejn l-edewwa. Din mhix xi ħaġa li tiġi skont in-natura, mhix xi ħaġa li tiġi b'mod istintiv. Imma hemm bżonn li aħna niġu ffurmati għalija sabiex kollna l-kuraġġ li nagħmlu l-għażla tagħha billi inqisu sewwa dak li Alla qiegħed jagħmel magħna. Il-maħfra, il-ħniena, l-imħabba tiegħu sejra tissarraf f'maħfra u imħabba anke lejn l-edewwa. U allura il-ġesti konkreti ta' mħabba huma dan il-frott illi joħroġ mill-abbundanza tal-qalb ta' min jaf li huwa tassew iben ta' Alla, bint ta' Alla, għax il-qalb tiegħu hija mimlija bl-imħabba ta' dan Alla il-Missier. Ejjew nitolbu lil Mulej sabiex verament din il-kelma tħalli bixra, tħalli laqta fil-qalb tagħna, tħalli karattru fil-qalb tagħna. Għaliex wara kollox din il-kelma da turina biċ-ċar illi l-uniku ġbija, l-unika laqta, l-uniku karattru li verament jagħti lilna qalb li tixraq ilna hija dak il-karattru tal-qalb ta' Kristu nnifsu. Aktar ma nimmudellaw qalbna fuq il-qalb ta' Kristu, aktar aħna nkunu nistgħu nwettqu din il-kelma ta' Ġesu, illi mill-abbundanza tal-qalb sejjer jitkellem il-fom tagħna.
Nistedinkom inqumu bil-wieqfa u sejrin nitolbu flimkien it-talba tal-missierna, it-talba li għallimna Ġesu, partikolarment nitolbu lil dan il-missier jagħtina l-grazza li ngħaddu mis-smieħ għall-emil quddiem din il-kelma li għadna kemm smajna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, jikun dak li trid inti, jikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, ħatina l-lum, għafrilna id-drubiet taħna, għafrilna id-drubiet taħna, palma aħna l-kol naħafru, l-ilmi ħatija lina, la daħalniex febda tiġrib, jizdeħlisna min kull deħeni. Il-mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom fil-perseveranza l din il-kelma Alla li jista' kollox, il-missier, l-Eben u l-Ispirtu is-Santu. Ġofik, 'Ġesu. 'Ġofik, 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 'Ġ
segwejtu din il-lezzjo divina mill-Biblista Monsignor Joseph Sultana għal dan it-tminħat ta' matul is-sena. Infakrukom illi il-ħadd li ġej mhux se jkollna din ix-xandira tal-lezzjo divina bħas-soltu, peress illi mill-ġimgħa illi ġejja 7 sal-ħadd 9 ta' Marzu f'Għawdex se jkollna il-Kurċifiss Mirakolus ta' Ġiesu illi se jkun qiegħed espost għal qima tagħna fil-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani, il-Knisja ta' Sant'Antnin fix-Xatt, Għajn Silem Għawdex. Inħeġġukom sabiex tipparteċipaw kulħadd kif jista' fil-programm ta' attivitajiet illi sejjer jinżamm għal din l-okkażjoni illi jiftaħ il-ġimgħa 7 ta' Marzu fis-7:30 ta' filgħodu b'konċelebrazzjoni mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi tistgħu issegwu wkoll f'xandira diretta. Imbagħad il-kurċifiss jibqa' espost matul it-3 ijiem illi jsegwu biex il-ħadd 9 ta' Marzu l-ewwel ħadd tar-Randan fl-4 ta' wara nofsinhar l-Isqof imexxi pellegrinaġġ penitenzjali ġubilari mill-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani sa dik arċipretali tal-Madonna tal-Orieto fejn fuq it-suntier ta' din il-Knisja issir ċelebrazzjoni tal-kelma u ta' qima lis-Salib Imqaddes. Nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba.